Tar t-Tnejn fil-għaxija l-fazzjoni tal-ex-Kap Nazzjonalista Busuttil ħarxet il-gwerra kontra l-Kap Nazzjonalista Adrian Delia. Fi ġlieda kbira għal-poter id-deputat Jason Azzopardi pubblika ritratt bi 17 persuna fil-grupp parlamentari li qal illi kienu kontra Delia u għasejħilhom Is-Sbatax-Il Eroj blu. Id-deputati li Azzopardi deskrivihom bħala eroj huma Claudette Buttigieg, Kevin Kutajjar, Karl Guder, Teris Komodini Kakija, Mario De Marco, Tony Bezzina, Marta Sportelli, Carola Aquilina, Roberta Mezzola, Claudio Grech, Ryan Kallus, Beppe Fenekadami, Simon Busuttil, Chris Said, Stephen Spiteri, Jason Azzopardi u David Kaza. Il-kidba ta' Azzopardi niżlet ħażin ħafna mamijiet ta' tesserati nazzjonalisti li akkużawhom illi jridu jeqirdu partit tal-interessi tagħhom u sejħulhom tradituri. Min-naħa l-oħra partitarji ta' Busuttil ħeġġewhom biex it-tlieta fil-Parlament iresqu vot ta' sfiduċja fil-kap tal-Oppożizzjoni. 12 siegħa wara dan il-messaġġ id-deputat Stephen Spiteri besqilhom mis-sunnara u ċaħat li jagħmel parti minn dan il-grupp ta' 17. Ma' The Malta Independent qal li f'dan l-istadju ħadd mid-deputati ma jista' jqis lilu nnifsu eroj. Qal li hu jimxi mal-linja tal-partit u ma jixtieqx ikun parti minn grupp li jagħmlu kolb ta' stat kontra l-kap għaliex qal li dik mhix triq il-qudiem. Tal-istess fema kien id-deputat Ivan Bartolo li ma rridx jieħu sehem f'dan it-terremot li ried mill-ġdid il-Partit Nazzjonalista. Qal li jekk tmur kontra r-rieda tat-tesserati u toħroġ tikkritika l-kap tiegħek ma tkunx eroj. Bartolo qal li hu ma rridx u ma vvotax lil Delia biex isir kap. Iżda fakkar li Delia għadda minn 3 testijiet elettorali. Hawnhekk staqsa fejn id-demokrazija fil-Partit Nazzjonalista. Is-seduta parlamentarji ta' tlieta kienet okkażjoni oħra li fiha ħarġet il-firda tal-Partit Nazzjonalista. Adrian Delia għam jagħmel intervent ta' ftit minuti iżda waraħ ma kien hemm ħadd ħlif David Aġus, Robert Kutajjar, Maria de Gwerra u Herman Schiavone. Id-deputati ta' 17 Blu bdew deħlin fil-Parlament x'in Delia spiċċa l-intervent tiegħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.